Bejn Ġunju u Lulju ta' din is-sena waqt li fiż-żona euro kien irreġistrat tnaqqis fil-prezzijiet ta' trasport, f'pajjiżna dawn iktar minn irdoppjaw. Fiż-żona euro iż-żieda fil-prezzijiet ta' trasport naqset minn 3.5% għal 2.7%. Bil-kontra f'Malta iż-żieda fil-prezzijiet f'dan is-settur telet minn Ġunju għal Lulju minn 3% għal 6.3%. Dawn iż-żiediet huma marbuta fost oħrajn mar-riforma fit-trasport pubbliku illi daħlet fis-seħħ fil-bidu ta' Lulju. Iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru wkoll li f'Lulju l-prezz tal-akkomodazzjoni fil-lukandi naqas b'4% fuq ix-xahar ta' qabel. Dan l-iżvilupp jista' jkun aħbar ħażina għas-settur turistiku kemm minħabba l-ispejjeż ġodda li dan is-settur jista' jsib ma' wiċċu kif ukoll minħabba l-kundizzjonijiet ekonomiċi diffiċli fl-iswieq ewlenin li minnhom jiġu f'pajjiżna t-turisti. Min-naħa l-oħra, iż-żieda ta' 4% fil-prezzijiet tal-ikel u x-xorb hija aħbar xejn sabiħa għal familji Maltin u Għawċin, anke fid-dawl tal-fatt li fiż-żona euro iż-żieda kienet ta' inqas minn 3%.